fil-produzzjonijiet kemm televiżivi kif ukoll dawk teatrali. Illum ukoll jaħbad sena minn mindu sfortunatament tlifna lil Mirjam Paċ. Mirjam Paċ sfortunatament ħalli din id-dinja f'inċident traġiku ħafna fejn kollassa l-bini tagħha, kulħadd jaf bl-istorja u bla dubju ta' xejn għaddit sena u ħafna huma dawk għadhom qegħdin jistennew anki wkoll tweġibiet kbar biex dak li jkun jingħata anki wkoll tweġiba jew kumpens ta' dak li seta' ġara. L-affarijiet forsi jieħdu xi ftit bil-mod imma fl-aħħar mill-aħħar u ġbera wieħed mbagħad irid iħallas għal dak li ikun għamel. U allura minn hawnhekk anki aħna bħala stazzjon nagħtu t-tislima tagħna kemm ovvjament lil Mirjam li ħallet din id-dinja iżda wkoll lir-raġel tagħha u lill-familjari tagħha. Okej, ħanamlu kollegament issa mal-ħabib tagħna Mattejus illi qiegħed jisma'na wkoll suppost insellimlek Mattejus. Nsellmilkom kollox sew? Kif inti? Tajjeb ħafna, inti kif int? Jiena ninsab tajjeb qed nagħmel il-programm illum. Qed nieħu gost illi aċċettajtu li wkoll tkunu miegħi u żommu li kumpanija. Napprezza ħafna tal-li dejjem insibkom hemm bħala support. Int kif inti l-bija? Jiena nirringrazzjak illi xorta sibt il-motidu kif tagħmilha, kemm għandek background sabiħ rid ngħidlek Karl prosit. Nistema tajjeb. Jien qed nisimgħek tajjeb, ma nafx Wilfred min-naħa tiegħu jagħmel li sinjal li qed jisma' tajjeb. Okej, tajjeb ukoll. Qegħdin nippruvaw kieku tarawni kif qiegħed armata hawnhekk id-dar, isni qiegħed ġo space shuttle. Għandi wieħed tnejn tlieta laptops, hekk ramaw li insomma, għandi l-iPad tiegħi, għandi devices tiegħi personali, għandi l-CCTV kamera biex inkun nafx qiegħed jiġri in-naħa l-oħra tal-istudju, u le tajjeb qiegħed, titlaħħaq ma' kollox, daqsxejn diffiċli ma nippruvaw. President tat-television mela propri. Kollox Mattejus, ix-xahar ta' Diċembru naf li hawn ħafna nies li jkunu qegħdin bħalissa jsegwuna u forsi nixtieq li anke inti naf kemm inti persuna pożittiv kemm għamil ġid dawn l-aħħar xhur. Mattejus, għadek ma tafx kemm għamil ġid anki bil-filmati li titfa' fuq Facebook, bil-messaġġi li titfa' ħafna nies għadek ma tafx kemm tgħinhom bil-mod ta' kif twassal il-messaġġ. Ma nafx ħanqbad ngħidlek kif grazzi. U onestament nieħu gost nagħmilhom, jiġifieri jiena tip ta' persuna li nemmen illi jekk oġġett ma tieħux gost tagħmlux, għamel xi ħaġa oħra illi forsi xorta tista' sservi n-nies b'mod ieħor, imma jekk ma tkunx ġejja mill-qalb, jekk ma tkunx tieħu gost tagħmilha naħseb li għal xejn, imma grazzi minn qalbi għax anke għalija hija xi ħaġa li vera tferraħni onestament. Jiġifieri grazzi immens. Le, napprezza x-xogħol li tagħmel ma' ħafna nies illi anki wkoll għax il-fatt li inti persuna Matt li ma tħares lejn il-professjoni tiegħek bħala negozju, imma inti tħares lejn il-professjoni tiegħek bħala l-individwu ħatamillu differenza f'ħajtu. Ekku, u mbagħad ħanżid miegħek ħaġa ġib l-oħra, jekk inti persuna qed iħoss li qed jagħmel differenza f'ħajtu, ħajsaqsi lilek jekk ikollu bżonn dak it-tip ta' servizz, dik it-tip ta' għajnuna, ġifieri di ħaġa ġib l-oħra. Kif taf tajjeb inti, ġifieri inti minkejja illi inti preżentatur tat-television, inti x'tagħmel waqt li qed tippreżenta l-programm li ħajħollu jorbot għax preżentaturi hawn kemm trid, imma kif taf iktar minni mhux kulħadd huwa magħmul l-istess, ġifieri. Kemm huwa importanti, Mattejus, illi fl-aħħar mill-aħħar nieħdu deċiżjoni. Da suġġett mhux l-ewwel darba li tkellemni u nixtieq li nitlob lit-telespettaturi biex isegwuk sew għaliex inti tagħti kif għad ħafna motivazzjoni u nixtieq illi hekk resqin lejn l-aħħar ta' din is-sena għamilna ħafna sessjonijiet, ħafna programmi, tkellimna fuq topiċi differenti kemm il-darba u nixtieq li nagħmel daqsxejn reżumé miegħek ta' dak li tkellimna matul din is-sena. Kienet sena kompletament differenti mill-bqija ta' snin kemm inna neżistu naħseb jiena u inti fiġ din id-dinja. Ekku, Karl, u jekk xejn naħseb dis-sena ġalet napprezzaw affarijiet illi huma l-qofol ta' kollox, fis-sens illi wara kollox qisu jekk m'għandniex saħħitna m'għandna xejn. U jekk m'għandniex ix-xogħol tagħna, jekk m'għandniex dak il-passjoni nħobbuh jew ma nħobbuhx, m'għandniex qisu skop.
Jien ngħid għalija jiena dawk it-3 xhur illi għamilna d-dar minkejja li ma konniex f'lockdown essaċ għax xorta stajna noħorġu naqra mqar bil-pezz, ħanejdu hekk. Tibda tinduna kemm hi differenti meta tiltaqa' ma' dak li jkun. Kemm hi differenti meta inti tara illi ħatejn lil dak li jkun face to face. Tgħid li m'għandniex teknoloġija kif qed nagħmlu jiena u inti llum, Karl, però anka dan il-programm pereżempju, jiena meta nkun ħdejk l-istudios ħalluqa l-esperjenza totalment hija differenti għax hija literalment esperjenza umana. Taf kif li bniedem rajtu naqra elbow, flok high five, jew flok ma ħatlu bideħ ġifieri. It-teknoloġija tista' tgħinha ma fl-opinjoni tiegħi qatt ma ħadd irreplace, qatt ma ħadd tibdel xogħol il-bniedem. U apparti minn hekk naħseb ġalitna nindunaw illi għandna kemm għandna ġid fil-ħajja, jekk maħniex b'saħħitna fis-sens jekk maħniex morda, dak il-ġid ma nistgħux ingawduh. Dak il-ġid laqqas nistgħu literalment naraw li ħajkompli jiżviluppa. Ġifieri naħseb jekk xejn kienet ta' reminder kif jgħidu bl-Ingliż illi l-ewwel qabel kollox is-saħħa, il-familja, naħseb hija importanti ħafna x'ħafna minna qatta aktar ħin mal-familja. U t-tielet illi jekk m'intix ħadd tagħmel xi ħaġa fuq is-sitwazzjoni tiegħek issa, jista' jkun li dak li għandek għada ma jibqax għandek. Jiġifieri kif qed tajb inti Karl tieħu deċiżjoni tgħid isma' jiena x'għandi bżonn nibdel. Jiena x'inhu jdejjaqni, x'inhu jaffettwani, x'inhu jkissirni forsi, x'inhu jmarradni, tajjeb barra minn fuq kulħadd però hija realtà. U fejn nixtieq nasal biżmien. Pereżempju issa qed nitkellmu fuq it-2021. X'nixtieq jiġri differenti fi 2021. X'nista' nagħmel jiena biex it-2021 ikun aħjar imbagħad. Mela mhux tajjeb biss li niktbu x'inhu jdejjaqna u fejn nixtiequ naslu, però kruċjali wkoll illi niktbu kif ħanaslu. U bħal kollox dejjem hemm il-ħbieb tagħna ħajjnuna, dejjem il-professjonisti li jistgħu jgħinuna, l-importanti li deċiżjoni ngħidu isma' l-2020 għalmitni ħafna, issa b'dak it-tagħlim jiena ħanidħol fil-21 flok bit-tagħlim biss bl-azzjoni ma' dak it-tagħlim, għax it-tagħlim mingħajr azzjoni ma jiswa xejn. Nutri nkun naf kollox u ma nagħmel xejn minnu. Miegħek 100% għaliex naħseb illi bla dubju ta' xejn, jekk wieħed ma jħares lejn il-ħajja tiegħu li jiddeċiedi li jagħmel xi ħaġa hu stess u bħalma dejjem tajt inti għandna dik xi ħaġa illi għalmenu fadlinna li niddeċiedu aħna. U nixtieq li tiżvolġi daqsxejn fuqha di għaliex ħafna drabi ħafna nies qisu jaħsbu li hemm xi ħadd ieħor li jiddeċiedi għalih. U nixtieq li forsi llum hekk nerġgħu niftħu d-diskussjoni anki wkoll miegħek u mat-telespettaturi kemm huwa importanti illi jekk għandna nieħdu deċiżjoni nieħdu aħna għaliex almenu għandna din libertà li ngħidu isma' aħna nistgħu niddeċiedu għalina nfusna. U dik hija l-pura verità, ġifieri hemm min anke pereżempju l-ħbieb tagħna l-Amerikani għadhom kemm għaddew minn elezzjoni u wħud jaħsbu jgħidu u għax jekk jerġa' jitla dak il-President, jew għax jekk jitla l-President il-ġdid, min jaf ħajti kemm ħadd tkun differenti. Fil-verità, il-politiċi jieħdu ċertu deċiżjonijiet li ħajaffettwawna Karl ovvja. Però il-qofol ta' ħajjitna, ġifieri kemm nirsisti jiena stess, x'nagħmel jew x'ma nagħmilx jiena stess, kemm jiena nitgħallem biex inkun aħjar, kemm jiena nieħu azzjoni, dak jiddependi minni. Ħadd mhu ħajjiġi pereżempju jarresta Karl għax qed tagħmel l-exercise 6 darbiet fil-ġimgħa u laqqas ħadd mhu ħajarrestak għax qed tagħmel l-exercise 3 fil-ġimgħa jew xejn. Jiġifieri aħna għandna daw il-libertajiet u kważi nażżar ta' ngħid fid-dinja kollha anke f'pajjiżi estremi illi jistgħu jagħmlu l-eżerċizzju pereżempju u jistgħu jixtru diment li għandhom ir-riżorsi ovvjament għax imsiken nafu minn anke qed imut bil-ġuħ, però diment li għandhom ir-riżorsi jistgħu anke jażlu ikel u mhux ieħor. Jiġifieri wara kollox il-qofol mela saħħitna u ta' madwarna normalment kif aħna anke mmorru ma' ta' madwarna, kemm inqataw ħin ma' ta' madwarna, jiddependi mill-għażliet tagħna personali. Nista' jiena ngħid isma' ħanażel li naħdem 14 sigħa kuljum, nista' nażel naħdem 10 sigħat kuljum, jew forsi naħdem 8 sigħat kuljum biex insib anke inqatta' aktar ħin ma' tal-familja pereżempju. Skont il-prijoritajiet, skont il-bżonnijiet u nażżar dan ngħid ukoll Karl illi iktar bħall-exercise din, xi ħaġa oħra li għalmitni il-pandemija mhijiex kemm tqatta' ħin ma' dak li jkun, imma x'tagħmel matul dak il-ħin.
Mela, jiena pereżempju għamilt 3 xhur ma' tfajla illi suppost issa s-sena diħla tkun il-mara tiegħi, suppost kellha tkun is-sena. U hekk konna qed ngħidu, jiġifieri bla ma trid meta tkun id-dar il-ħin kollu kif jgħidu bl-Ingliż patata ma' patata. Jew fil-Malti, sorry. Ħadd argumenta ħafna iktar. Ġifieri minkejja qattajna aktar ħin flimkien, il-kwalità ta' x'għamilna x'kollna tnej ħanaraw x'ħanamlu kif ħaninventaw x'se nagħmlu ma nagħmlux insomma. Il-kwalità ma tantx kienet xi kwalità kbira. Illum il-ġurnata dak kif titħin li jkollna mqar dawk it-3 sigħat 4 kuljum huwa quality time kif jgħidu. Allura minna eżempju wara x-xogħol imur id-dar u jkompli jaħdem. Alla volja qiegħed id-dar, alla volja forsi qed jagħmel 6 sigħat, 4 sigħat, 8 għad-dar, jekk il-ħin kollu qed jaħdem messaġġ mhux qiegħed hemm, mhux qiegħed preżenti. Ġifieri kważi aħjar dak li qed nagħmlu niffukaw fuqu, pereżempju jekk għandi bżonn naħdem 10 sigħat kuljum, naħdem 10 sigħat kuljum, imma wara ma bqajtx naħdem wara, literalment xejt il-laptop u qattajt il-ħin tal-familja. Allura inti hekk jew bekk qattajt iktar ħin ix-xogħol fuq xiex tista' tiffoka u l-estejt ix-xogħol once lest ix-xogħol imbagħad hija l-familja biss. L-eżerċizzju l-istess, Karl. Jekk aħna ħansibu mqar nofsija kollox 3 darbit fil-ġimgħa, huwa biżżejjed. Għandek min jgħidlek jien nagħmel satej il-ġim. Realistikament imbagħad tinduna li minn dawk is-satej forsi jekk tasar qed jagħmel kwarta minnhom eżerċizzju, is-sija u 3 kwarti l-oħra normalment ikun ħela ta' ħin għall-maġġoranza tagħna. Ġifieri mhux kemm tqatta' ħin imma x'tagħmel f'dak il-ħin u naħseb f'kull settur tal-ħajja dik. U jekk uħud minna jew ħafna minna jista' jitgħallem xi ħaġa għall-2021 huwa li napprezzaw il-ħin aktar, nirrispettaw il-ħin aktar, ma naħlux ħin. Jekk oġġett nista' nagħmlu fi kwarta m'għandix għalfejn kankar bih sija u nofs, jekk oġġett nista' nagħmlu f'ġimgħa ma noqgħodx ngħid issa nagħmlu l-ġimgħa d-dieħla imma naqbad u nagħmlu għax il-ħin huwa prezzjusissimu. Inti qed tgħid li dak li għandna nagħmlu nagħmluh. Mhux hekk. Mhux vera. Sinjuri, ħanistidinkom ukoll biex anke intom qegħdin issegwuna titlu fid-diskussjoni magħna fuq 27-500-500, 27-600-600 min jixtieq illi ikellem lil Matteus għandku l-opportunità, għandkom din l-opportunità illi tistgħu anke wkoll tkellmuna fuq 27-500-500, 27-600-600 ninsabu f'xandiera diretta għalkemm jiena qiegħed mill-residenza tiegħi u anke wkoll Matteus qiegħed mir-residenza tiegħu xorta waħda nistgħu nirċevu telefonati tagħkom it-telespettaturi. Dieħlin ħafna messaġġi qed nara ħafna minnkom hi Karl, hope you are okay. Aħna din noħdu gost li nsegwukom u ħafna messaġġi dieħlin tat-telespettaturi tagħna u bla dubju żgur. Eħi. Għana ħażlek waħda. Dak il-background li qed tara dak mhux id-dar, dak huwa background minn tal-Skype jekk inneħħihulek xi imbarazz ta' files ħatara. Xikun tara preżentabbli. Kemm tidher tajjeb tiegħek? Għamli xi ħaġa oħra. Jara millek xi ħaġa oħra. Ħad nieħdok pajjiż ieħor imma. Da espert, da proset, hej. Għasħaqat namel daw l-affarijiet kollha jew warajja? Għandek raġun, imma tal-Christmas mhux qed nara, li qed nara dan. Nada parsi xi gallery naħseb tal-arti jara. Xi ħlew, hemmhekk isek jagħtuk xi kafè x'imkien. No mela, jekk kellem il-Wilfred isiblek xi ħaġa ta' dan. Kemm ħellu da. Matteus, naf li inti persuna li anki wkoll tagħti motivazzjoni lil dawk il-persuni li forsi jaqtaw qalbhom milli jagħmlu l-ewwel pass. Forsi għaddin fix-xahar ta' Diċembru dak li jkun jgħidlek ħallini issa Diċembru jgħaddi u nibda minn Jannar. Di min jaf kemm tismaħħa inti li ħajgħaddi l-miliet u mbagħad wara l-miliet nibda forsi nagħmel ħajja ġdida jew inkella ngħid jien nafaw min jgħidlek isma' ħanagħmel weda miegħi nnifsi li ħanibda nsib aktar ħin li għal nifsi minn Jannar il quddiem. Isma' daw reżoluzzjonijiet temmen bihom jew li għandek tagħmlu. Prosit, ara, l-intenzjoni dejjem tkun tajba Karl, però fl-istess ħin li qed issemmi inti hija perikoluża. Nafu li fi żmien il-COVID, fi żmien 3 ijiem dan, ma nafx tiftakarx tajjeb, fi żmien 3 ijiem inbidlet id-dinja. Ġifieri malli hawn Malta kien hawn l-ewwel każ, jidhirli xi ġimgħa wara diversi ħwienet kienu magħluqin. Ġifieri jekk inti dejjem tajt issa mbagħad il-ġimgħa d-dieħla, dik għalmitna lezzjoni kbira illi l-ħajja tista' tinbidel fi 3 ijiem.
Dan dik għal-ewwel qabel kollox. Jiġifieri iż-żmien huwa prezzjuż kif qed ngħidu u jekk nitilfu l-ħin ma ħangawdu xejn minnu. Number 1. Number 2. Periklu ieħor għal riżoluzzjoni bħal dik Karl tkun il-mentalità illi huwa issa ħani kollu nitpaxxa tajjeb għax imbagħad minn Jannar jew minn Frar jiena ħanibda kapitlu ġdid. Però ir-realtà tkun illi għax inti imbagħad matul Diċembru pereżempju fi żmien il-milied komplejt iżżid il-peace, komplejt iżżid ix-xaħam, mela jekk bniedem kellu 5 kilo żejda, possibilment saru 10. Minn 10 jista' jkun saru 15. Mela imbagħad li ħajjiġrilek huwa illi inti ħassiba itqal minn qatt qabel biex tibda. Għax inti itqal issa għandek inqas nifs, għandek iktar enerġija, allura it-tela ħatara aktar wieqfa. Kemm ikun aħjar kieku ngħidu isma' jiena vera mhux ħanipretendi illi neħħi xi 5 kilos fi żmien il-milied. Imma jiena fi żmien il-milied jekk għall-mod tal-kelma ħanagħmel xi pranzu kbir, m'għandix għalfejn niekol minn kollox. Jiena ħanażel minn dak li kell l-aktar li joġobni. Ħanagħti priorità. 24 siegħa Karl inti ma tagħmilx ix-xogħol kollu li għandek tagħmel f'sena, ma tgħidx ħanisbuħ id-dar u ħankaħħal u fl-istess ħin ħanippreżenta l-programm u ħanipprepara l-programm ta' għada. Inti tgħid illum li ħanipprepara l-programm ta' għada u ħanippreżenta l-programm tal-imbagħad x'jiġri fil-ħinijiet l-oħrajn għandek prioritajiet oħrajn. Imma ma tippretendix tagħmel kollox b'salt. U din l-istess ħaġa. Ġifieri aħna rridu naraw x'inhu l-aktar importanti u naħdmu mill-ewwel fuq dak li huwa l-aktar importanti. F'dal-każ jekk għandi pranzu qudiemi, ħanażel l-aktar ikel illi naf li joġobni u l-iktar ikel li jimlini, mela l-bqija m'għandix bżonn u m'għandix għalfejn niffanga għax naf li ħajkun hemm il-konsekwenzi. L-istess fuq ix-xorb u naturalment inutli ħansemmuhom, però iktar u aktar fuq sustanzi illegali. Sustanzi illegali nafu kemm jistgħu waslu anke għal-mewt. Jien naf għal-ħaxħati bqa' dieħel bil-karozza ġo xi jarblu, affarijiet li nisma'hom ta' kuljum. Ġifieri ara x'inhu l-aktar importanti għalik, jekk ħajja ħafna iktar importanti minn dawk il-vizzijiet naturalment, għati priorità lil ħajtek u xek. Mattejus, inti kont tgħidilna wkoll li għandna naqbdu karta u nikdbu it-targets li aħna nixtiequ nilħqu. Spjegaħ naqra di. Mela, prosit. Ara Karl, u naħseb da żmien tas-sena huwa ideali biex nagħmlu għadik, illi ħanikbu naqra. X'inhu jdejjaqni? Mhux naħseb biss, l-ewwel jibda mill-ħsieb. U mbagħad ħanikteb. Mela ngħid pereżempju jiena qed inħoss li għandi 10 kilo żejda. Jiena qed naqta' nifsi, jiena l-ħwejjeġ mhux jiġuni. Jiena ma nafx ngħid le għal ċertu ikel, ikteb kollox. Battal l-istonku, però bil-bajro. Imbagħad in-naħa l-oħra tal-karta ħadd tikteb inti biż-żmien fejn tixtieq li tasal. Tgħid jiena nixtieq illi nilbes size ħanivvinta 14. Nixtieq illi jkolli l-enerġija, li norqod tajjeb, li nqum tajjeb. Nixtieq illi forsi anke tal-familja japprezzawni iktar u jikkumplementawni anke tal-bidliet li qed nagħmel. Ikteb dak kollu li tixtieq. U mbagħad bejniethom jew taħtom ħadd tikteb kif taħseb illi minn dak li qed idejqek illum biż-żmien ħatasal għal fejn tixtieq. Għax importanti ħafna li mhux sempliċiment nara jiena fejn qiegħed u fejn ħammur, imma nara wkoll x'se nagħmel biex nasal għalihom. U għal kull issue li għandna, għal kull sfida li għandna, għal kull goal li għandna, Karl, hemm min jista' jgħinna. Jistgħu jkunu l-ħbieb, jistgħu jkunu tal-familja, jistgħu jkunu professjonisti. Dak hu s-sabiħ tal-umanità, Karl, u naħseb dak li mmissjarna ħafna dis-sena, l-għajnuna, dak il-personal touch, dak il-human touch illi jistgħu jtuna ta' madwarna. Huma minn huma għax diment illi jħobbuna u nħobbuhom lura naħseb ġid biss jista' joħroġ. Kemm huwa importanti illi nfittxu l-għajnuna fis-sens illi jekk maħniex kapaċi illi aħna nagħmlu l-ewwel pass waħedna. Inti taf iżjed minni kultant sfortunatament hawn nies u jiena ngħidlek li fil-maġġoranza ta' li jagħmlu kuraġġ b'ħadd ieħor. Da bħal meta mmorru niklu x'imkien. Forsi mhux matul il-pandemija, imma normalment meta tara pereżempju restorant bin-nies tagħmel kuraġġ u tmur iżjed. Milli tara restorant vojt, donnu l-bniedem bħadd tiġiġ nimxu wara xulxin. Kemm taħseb illi tgħin illi flok inti tagħmel xi ħaġa rasek waħdek kemm aħjar li tkun qiegħed
fi grupp ta' 5 ta' 6 jew ta' iżjed jiddependi skont il-perjodu li nkunu qegħdin ngħixu fih. Jalla li m'għandhomux illi ma jkollna l-vaċċin kif qegħdin ngħidu l-affarijiet jerġgħu jiġu għan-normal. L-eżempju ta' restorant eċċellenti, Karl, għax meta inti għata restorant mimli tgħid mela da probabbilment jagħti servizz tajjeb, għandu ikel tajjeb, u laqgħet imorru daqshekk nies u probabbilment qed ifaħruh mela jiena ħammur hemmhekk u għax qishom dawn marru qabli kienu l-guinea pigs qishom ħanejdu u bis-saħħa tagħhom jiena naf li dak li qed joffru huwa tajjeb. U l-bniedem naħseb minn dejjem hekk kien Karl, ġifieri illi aħna fejn laqda hemm is-saħħa, di semmejniha kemm il-darba. Meta inti mhux biss ħatara iktar nies li qed jagħmlu oġġett u ħatamel kuraġġ għax qed jagħmlu huma wkoll mela tissuspetta u jkollok fiduċja li huwa tajjeb, però għax ikun hemm din l-interazzjoni għax tgħid kelma qabel, tgħid kelma wara, tisma' l-istejjer ta' ħaddieħor, forsi stejjer ta' tbattija, stejjer ta' suċċess minn kollox, dik is-sens ta' komunità tajjeb hija brillanti. Il-knejjes u kull reliġjon ara kemm jużawha dik Karl, illi aħna meta morru l-quddies ma morrux one-to-one session il-quddies. Il-quddies inkunu komunità u jkun hemm coach illi f'dak il-każ ikun il-patri illi dakinhar waqt l-omelija ħajallimna xi ħaġa jew ħajġbdilna l-attenzjoni fuq xi ħaġa. Biex aħna apparti li nisimgħu u forsi f'ċertu okkażjoni anke ndijalogaw, tajjeb, apparti minn hekk aħna mbagħad inkunu nistgħu anke nitkellmu fuq dak li qal ma' sħabna pereżempju li jkunu l-qudiem. Ġifieri jekk dan l-istess mudell jintuża f'kull settur tal-ħajja ta' jekk qegħdin restorant kif qed ngħidu nkunu grupp, jekk jiena qed nagħmel l-exercise inkun fil-grupp. Iva, fejn hemm laqda hemm is-saħħa u l-esperjenza normalment dejjem ħadd tkun isbaħ milli kieku inti tikol waħdek pereżempju, mhux hekk? Għandi messaġġ u xtaqt li ngħaddihulek fost ħafna messaġġi tal-nirċevu ma jien nipprova nażel xi messaġġ li jista' jħalli impatt anke wkoll fuq it-telespettaturi. U qed tgħidilna hekk din is-sinjura. Grazzi għal Mattejus smajtu jgħid irridu nagħmluha jien kapaċi nagħmilha u tani l-kuraġġ u għamilt dak illi ma kontx għamilt qabel. Grazzi ħafna mill-qalb. Għandek persuna li sempliċement nota messaġġ kejken ġelta temmen fiha nnifisha u għamlet dak li dejjem xtaqet tagħmel. Grazzi lis-Sinjura Karl u aħna kif jgħidu bil-Malti ħajjitna huwa moħħna Karl f'liema sens. Mela jiena jekk pereżempju qiegħed hawnhekk bil-qiegħda, rajtni l-ewwel bidiltlek il-background, inti kif nagħlik li qed id-dar. Daqqa waħda bidiltlek il-background u rejtek li qed l-uffiċċju. Mela inti qabli minn moħħok kien għaddej mela dak qabli għandu xi tezza kafè ħdeħ, għandu l-kelb viċin tiegħu, għandu forsi tfajla rieqda, allura bidlek il-background, da xogħol da min jaf kemm għandhom ġen, kemm għandhom karti. Għax inti l-idea tiegħek bidiltilek fi 3 sekondi ma li bidiltlek il-background. Moħħna eżatt l-istess, Karl. Jekk aħna nemmnu illi pereżempju aħna ħoxnin, aħna maħniex kapaċi, aħna tqal, aħna ignoranti, daka li ħatajdlu ħajemmen. Issa, ma rridx nipprova nalludi illi inti toqgħod tikdeb lilek innifsek, ma tix toqgħod tgħid jiena l-irqaq persuna tad-dinja ta' avolja ikollok il-piżejjed. Jew jiena l-iktar persuna ħabrika avolja ma tantx niċċaqlaq, mhux biex toqgħod tikdeb lilek innifsek qed ngħidu, però huwa importanti illi inti ma tfaqqax timbri negattivi. Mela ġieli użajt miegħek ukoll, Karl, illi ngħidu jekk jiena nixtieq pereżempju nkun irqaq milli jien illum ħanivvinta, importanti illi ma nibqax ngħid jiena ħoxna, imma nibda ngħid din hija l-ewwel ġurnata tiegħi ta' persuna irqieqa. Bħal dak it-tifel li jidħol l-ewwel darba l-Form 1 huwa student tas-sekondarja, Karl. Bħalma huwa student dak it-tifel li qed jagħmel l-aħħar ġurnata tal-Form 5. It-tnejn studenti tas-sekondarja, wieħed għadu jibda triq u l-ieħor wasal biex jispiċċa. Imma t-tnejn jgħidu li huma studenti tas-sekondarja u din l-istess. Jiena nista' ħares fil-mera u ngħid għax jiena imbaċċa, għax jiena mibruma, għax jiena ħoxna. Però nista' ngħid ukoll u ħatajni u ħasservini ħafna iktar li ngħid alright li kien għadda u mar din hija l-ewwel ġurnata tiegħi ta' persuna fit. Pereżempju, għax dawk it-timbri Karl ħajħollu
u jorbtu ħafna kif naħseb ġara fil-każ ta' dis-sinjura li bdiet temmen fiha nnifisha f'daqqa waħda. Imma għandna nkunu f'kumpanija ta' nies li jagħmlulna kuraġġ u mhux li ma jagħmlunniex kuraġġ, dinha mhux l-ewwel darba li semmejniha wkoll. Hawn nies li huma jgħixu fin-negattiv. Ma tafx int tgħidilhom isma' ħanagħmel xi ħaġa u sa tivvinta u ħallik ma int kapaċi. Għandna warbuhom lil dawn in-nies, għandna nisimgħu dak illi qed jgħidilna ġofina. Jinnaf kultant hawn nies li jiġġieldu kontra dak li jemmnu huma għax forsi ħadd ieħor iġielhom. Ekku, ara Karl, fejn nistgħu definitivament iva, ċara kristall. Jiġifieri, jekk jiena nista' naqta' ċertu ħbieb u nibda nagħmilha ma' ċertu ħbieb ġodda, forsi tinstema' ħfef milli hi għax kulħadd beżżaw il-bidla Karta, anke bidla pożittiva, bniedem beżżaw jiġifieri naf jiena stess relazzjonijiet ta' nies illi kulħadd jgħidilhom x'intom tagħmlu flimkien għal raġuni jew oħra, u daw jisibuha diffiċli jew wieħed mill-partit isibha diffiċli biex jagħmel il-bidla li tant hemm bżonn jew li tant tixtieq jew jixtieq u dik ir-relazzjoni jwaqqafha. Issa daqt nitkellmu fuq relazzjoni intima, però forsi fuq skala daqsxejn eħfef, ir-relazzjoni mal-ħbieb hija kruċjali. Għax ngħiduha kif inhi Karl, ħassib min iridlek il-ġid, però ħassib min ukoll illi jiddejja illi jarak aħjar minnu, possibilment, jew inkella ġenwinament jibżaw jew jinkwitaw illi għax inti ħatinbidel ir-relazzjoni tiegħek magħhom. Mela jiena ġieli ltqajt ma' nies illi jgħiduli l-aktar ostakli li sibt laqqas temmen mill-aktar nies li nkun magħhom għax dawk konna noħorġu nieklu u nixorbu u għax qedtilhom illi jiena nixtieq illi nibda ntejjeb saħħti għax anke t-tabib qal li hemm bżonn tagħmel xi ħaġa fuq il-pejs, dabdew jieħdu għalihom kważi għax imbdejt ngħidilhom le jiena mhux ħanieħu pizza magħkom ta' jiena ħanordna eżempju biċċa laħa. U bdew kważi jħossuhom offiżi. Allura jara naqra minn tant l-aktar nies qrib tiegħi. Issa jista' jkun illi għax huma ġenwinament jinkwitaw li inti ma tibqax forsi daqshekk close magħhom. Fine, però mbagħad bħal kollox, jekk inti qed turihom illi għadek tirrispetthom, għadek tħobbhom, għadek tkun magħhom, diment li huma jagħmlu l-istess miegħek, li jirrispettaw illi anke inti, tajjeb inti tixtieq illi għandek ċertu goals tixtieq tilħaqhom, jekk qed jirrispettaw kien qed jgħinuk fihom. Ma narax għalfejn dik ir-relazzjoni għandha tieqaf, pereżempju bejn il-ħbieb. Imma fl-istess ħin min naraw illi qed ifixkilna Karl iwa kemm huwa importanti illi naqtaw dik l-influenza negattiva bħalma naħseb wasal iż-żmien ukoll illi nibdew innaqsu kemm nisimgħu aħbarijiet għax issa dal-famuż Covid ilu għaddej dis-sena u min jaf kemm inkwieta u marrat nies, tajjeb li nibqgħu attenti, nieħdu l-miżuri li hemm bżonn, imma li minn filgħodu sa filgħaxija naraw in-numri tilgħin u niżlin u x'ġara u x'ma ġarax ħadd intela bin-negattività għax daqskemm jista' jagħmel GT Television bi programm bħala tiegħek Karl jista' jikkrea inkwiet bi stazzjonijiet illi l-ħin kollu għad-daily news, ġifieri, speċjalment barra minn Malta, tgħid ma toffi l-aħħar tad-dinja żgur għadha ġifieri għax tara l-affarijiet tgħid. Però bħalma dejjem ngħidu għandna l-għażla, aħna dejjem għandna l-għażla x'naraw, x'nisimgħu, x'nagħmlu, walla ħares inneħħulna din l-għażla dak li tkun neħħejtlek il-libertà tal-individwu. Mattejus, xi ħadd saqsini wkoll għamilt nota fuqha, meta persuna ikollu injury fuq btejħ, kemm irid jgħaddi żmien wara li jfieq biex jerġa' jibda jagħmel xi tip ta' eżerċizzju? Prosit, ara, mhux kull inġerija l-istess u f'dak is-settur ikun hemm il-fiżjoterapisti illi apparti li jistgħu jaraw eżattament x'ġaralek u x'l-aħjar tagħmel, anke huma ħajgħinuk ċertu eżerċizzi biex terġa' tibda bil-mod. Jiġifieri il-parir tiegħi dejjem ikun nitkellmu ma' fiżjoterapista f'każijiet bħal dawk Karl. Okay, Mattejus, forsi l-aħħar messaġġ jalla nerġgħu nintaqgħu qabel il-miliet, probabbli nerġgħu nintaqgħu hekk Alla jrid. L-aħħar messaġġ min-naħa tiegħek lit-telespettaturi tagħna li din isegwuna. L-ewwel qed nirringrazzjahom ta' kemm għandhom paċenzja jqogħdu jisimgħuni għax naf li speċjalment kultant leħni għajjat, ġifieri nirringrazzjakom u skużawni ta' kemm darba jkollkom bżonn tbaxxu l-volju. Apparti minn hekk nirringrazzjahom ħafna tal-kummenti kollha li anke jibatulek Karl napprezza ħafna. U l-aktar ħaġa importanti hija din, illi il-ħin huwa prezzjużissimu qatt tajt issa nagħmel xi ħaġa għada jew il-ġimgħa d-dieħla għax ma tafx jekk jistax ikun tard wisq, u ftakar ukoll illi għal kull azzjoni hemm il-konsegwenzi, kemm għal azzjonijiet tajbin u anke għal azzjonijiet mhux daqshekk tajbin. Ġifieri min pereżempju Karl
għal-mod tal-kelma għandu 60 kilo żejda, xi darba ma kienux 60 kilo daw, xi darba kienu 50 żejda, 40 żejda, 30 żejda, u bil-qatra qatra tintela l-ġarra. In-naħa l-oħra, min pereżempju għandu jien naf jista' jkun anke 70 sena 80 sena, u ngħidu il-laħwa dil-mara dar-raġel kemm għadhom jidhru tajjeb, kemm għadhom żgħażagħ, kemm għadhom enerġetiċi, daka bil-qatra l-qatra tal-eżerċizzi illi kienu jagħmlu matul iż-żmien li waslu sem. U b'razbit tal-ikel li bdew jagħmlu ġurnata wara l-oħra li waslu sem, mhux ċumbum. Bħal min jagħmel suċċess fil-business card tistedilna anke inti biex bnejt l-istazzjon li għandek mhux ċumbum ma qomx fil-għodu għandi left living għaw. Le, inti min jaf kemm domt biex wasal biex għandek programm bħal tal-lum. L-istess ħaġa eżatt. Ġifieri m'hemmx żmien nitilfu, jekk nibdew illum aħjar minn għada għax ħanaslu aktar malajr. Matteus, nirringrazzjak ħafna tal-li kont miegħi, napprezza ħafna u nawguralek il-kumplament tal-jum it-tajjeb u grazzi ta' kemm għamilt miegħi u ma' Romina daw l-aħħar snin kemm inna nafuk u ma' xieren ta' Maltin u Għawċin u ma' ħafna telespettaturi. Nawguralek is-saħħa ħabib. Grazzi ħafna lilek Karl u napprezza ħafna dal-ħin kollu li tini waqt il-programm għax tini ċans niftaħ ġifieri u nispjega sew. Napprezza minn qalbi. God bless you, ħabib, nirringrazzjak. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk lil Matteus illi kien magħna llum anki wkoll waqt din it-trasmissjoni straordinarja illi aħna qegħdin nagħmlu fuq l-istazzjon tagħna F-Living Channel. Parentesi żgħira, korrezzjoni żgħira, ftit tal-ħinilu qabel ma minna kuntatt ma' Matteus jiena għadt li Mirjam Paċ għal sena fil-fatt Mirjam Paċ l-inċident kien fit-tieni ta' Marzu allura għaddew 9 xhur mill-ġdid nissimpatizzaw mal-familjari ta' Mirjam Paċ nselli ħafna għal-raġel tagħha nafhom ħafna jiena ħbib antiki mill-belt u allura nsellimilhom mill-ġdid lilhom u l-familja kollha tagħhom. Sinjuri, ibqgħu magħna ftit mumenti ta' riklami dal-waqt nerġgħu niġu lura ħalli nkomplu għaddejjin bil-programm tagħna. Nisperaw li qegħdin inżommulkom kumpanija. Vera b'differenza, imma naħseb li l-messaġġ wara kollox jasal ukoll tal-mistiedna tagħna. Il-ħin preċiż huwa is-satejn u ftit minuti. Is-satejn u 3 minuti fil-Gżejjer Maltin u Għawċin temp ma tantx huwa wisq pjaċevoli skont kif qed nara jiena bħalissa anki wkoll id-direzzjoni tagħna inkwadratura ta' Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta, ftit attività fi Pjazza Tritoni lejn Triq ir-Repubblika, temperatura ta' 20 grad Celsius l-inqas waħda llejla mistennija tinżel għal 14 il-grad Celsius. Grazzi li qegħdin magħna ibqgħu magħna minn hawn u fit-talħin ieħor inkomplu għaddejjin bil-programm b'aktar mistiedna fil-programm tagħna tal-lum ninsabu f'Xandira diretta llum għandna 2 mix-xahar ta' Deċembru s-sena 2020. Riklami ibqgħu magħna.